tal-Miliet, il-ġurnata li fiha nfakru it-twelid ta' Ġesu. Festa li għal xi wħud iġġib ħafna għaqda fil-familja tagħhom mingħajr ma jinsew lil dawk li jkunu għaddejjin minn xi problemi bħal Mart. Iżda mingħajr dubju dak li ħafna jkunu qed jistennew u xi rigal. Min ikun qed jistenna xi safra, min xi mobile, jew saħansitra min jixtieq jirċievi xi karozza. Li nixtieq laqla ġiġa qlajtu. Għaliex ħalsu li safra tfal ħammorru sal-Ingilterra, nagħmlu shopping, salon fuq hemm. Rigali dejjem naqla, però dejjem nitfal bottimant ir-raġel li nirċivi rigal sentimentali bħal dejjem. Lamborghini. Ikun hemm min għalih l-aqwa li jkompli jgħix fil-paċi u fit-tranquillità. Nixtieq imħabba u paċi għal kulħadd u nixtieq li nirċievi l-istess jiena. L-ewwel ikunu għall-kwid. Ma jonqsux dawk li r-rigali jkunu diġà irċivewh u jkunu jistgħu japprezzaw il-festa tal-Miliet bl-aktar mod sħiħ bit-twelid ta' tarbija. Ġaqlajni għad is-sena kellna tifel jiġifieri rigali sbaħ minn żgur ma jistax ikollna. Għandna rigala on the way għax għandi t-tifel ħajkollhom baby, tarbija li sbaħ ħaġa li jista' jkollok fil-ħajja. Lajt il-daw dis-sena dak li kbar rigali stajt nagħla. Għandna tarbija. Apparti ir-rigali, il-festini li kellu xorb fi żmien il-Miliet, mill-kummenti li tawna in-nies jidher ċar li l-maġġoranza tal-Maltin il-ġurnata tal-Miliet iħobbu jqattawha mal-familja tagħhom. Ta' xejn mal-familja, xejn speċjali. Għattom mal-familja. Ma' ħutiju. Hemm mal-familja. Christmas Day ma ħerġin niklu ġo restorant lokali u lejlet il-Miliet se nagħmlu ikla id-dar muledi u nepotijiet. Nikollu nixrob. Relaxu. Mal-familja. Mal-bib mal-familja. Mal-familja. Mal-familja.